Sal-lum għadni ma nistax nifhem x'ġalni naħseb li dak xejn ta' tarbija setet tisraq l-tron. Imma meta l-poter jitla' rasek tagħmel kull ġennata. Qatt ma kontx sultan maħbub ħafna, għax nies istess kienu jafu li kont nippreferi lir-Rumani minnhom. Imma l-fatt li jerġgħet ngħidilhom it-Tempju ma jestus ta' Ġerusalemm immeritali t-titlu ta' il-Kbir. U jekk xi ħadd ifettu li jisfidani, b'rasu kien idur. Tajt il-mewt l-tnejn min-nisa tiegħi u tliet uliedi għax issuspettajt li qed jikkomplottaw kontrija. U jidrilkom li ħanibża minn tarbija ta' ftit xhur. X'in smajt x'qaluli dawk l-orrief li ġew fuq l-iġbla mill-Orjent iżuru l-palazz tiegħi imlejt rasi daħsix. Tkellmu fuq kewba u fuq xi sultan tal-Lut li kellu jitwielet. F'Betlem qaluli l-kunsilliera tiegħi skont x'kiteb il-profeta Mikeja. Tarbija? Sultan? Imbagħad f'Betlem ħallejthom morru u malajr riċtordni lis-suldati tiegħi biex jaslu wasla sa dik il-belt u joqtlu t-trabi kollha taħt is-sentejn. Ftit kont naf li qawwa akbar minni kienet ġa fżat lill-familja f'Ħajra minn Nażaret biex issor kollox u taħrab fil-ħemda tal-lejl l-Eġittu. Minħabba fil-biża tiegħi li ntlef posti, il-Messija spiċċa emigrant barrani, f'art oħra.